irridu nwasslu messaġġ lil minu fil-gvern u lil dawk li għandhom l-awtorità li jmexxu l-ambjent u l-ippjanar tal-bini u tal-iżvilupp. Qegħdin hawn biex ngħidulhom jerfgħu d-dmirijiet tagħhom biex iwettqu dak li promettewna ftit ilu qabel l-elezzjoni. Sinjuri fil-gvern, hekk qegħdin hawn. Is-sitwazzjoni hija mill-iżjed serja. Kien b'dan il-kliem li l-President Eżekuttiv tal-Għaqda din l-Art Ħelwa Simon Mizzi bdiet l-indirizz tagħha lil mijiet ta' nies li ssibt ingħaqdu fi protesta imsejħa minn 12 NGO ambjentali dwar l-istat ambjentali ta' pajjiżna. Hija referiet għal proposti tal-Gvern dwar il-bini għoli u dwar il-bini fuq il-kosta u qalet li dawn se jkomplu jarqu lil pajjiżna. Irreferiet għal proġett tal-Mistra bħala mostru u staqsiet x'inhi l-għaġla ta' dan il-Gvern biex jgħaddi l-liġijiet mingħajr ippjanar u strateġija. Għal protesta li bdiet minn Bib il-Belt u ntemmet b'diskorsi quddiem il-qorti attendew mijiet ta' nies li mxew għall-mużika tal-grupp tribali. Uħud minn dawk preżenti ġarrew placards b'messaġġi favur l-ambjent. Fost il-messaġġi kien hemm Malta tagħna jew tal-ispekulaturi, żvilupp bla rażan u Gvern li jisma'. Fid-diskors tagħha fitmiem il-protesta Astrid Vella f'isem l-Għaqda flimkien l-ambjent aħjar qalet li l-ambjentalisti ma jridux jisimgħu aktar gideb mill-politikanti. Hija fakret li hawn madwar 40,000 proprjetà vojta u saħqet li m'hawnx ħtieġa għal aktar bini. Hija sostniet li l-laqat tal-MEPA m'għandhomx isiru b'segretezza iżda l-minuti tal-laqat iridu jkunu pubbliċi. Dawk preżenti kienu indirizzati wkoll minn numru ta' ambjentalisti li kollha saħqu fuq l-importanza ta' ambjent nadif f'pajjiżna. Dan l-istazzjon staqsa lil Simon Mizzi u lil Astrid Vella dwar għalfejn ħassew li kellhom jorganizzaw din il-protesta u tnejn li huma kellhom kliem ibes kontra l-politika ambjentali tal-Gvern. Sissa ma rajna xejn għax ħlief wediet lill-iżviluppaturi fej l-iżvilupp bla rażan u baħsieb u bla strateġija ma jistax ikun iżjed għax ftit art li għandna sa tinqered. Ma kellniex għażla għax il-Gvern qed joħroġ regolament wieħed wara l-ieħor b'ħeffa li assolutament li ma bħala mingħajr l-istudji neċessarji u mingħajr ma jfassal is-structure plan li hija l-liġi ambjentali ta' Malta. Qabel il-protesta 12 NGO ħarġu wkoll manifest tal-ambjent li jelenka numru ta' riformi meħtieġa fil-qasam ambjentali. Fost dawk li attendew għal din il-protesta kien hemm id-deputati Jason Azzoppardi u Xarlo Bonnici. Ħadna l-kumment ta' Xarlo Bonnici li huwa il-kelliem tal-oppożizzjoni għall-iżvilupp sostenibbli, l-ambjent u l-bidla fil-klima. Ambjentalisti fi żmien xi 8 xhur diġà ħassew il-ħtieġa li jagħmlu protesta nazzjonali, naħseb huwa rekord. U allura naħseb dan huwa sinjal ċar li l-poplu mhuwiex lest li jaċċetta gvern li huwa ostaġġ tal-wedi li jagħmel qabel l-elezzjoni. Kellimna wkoll ma' Arnold Cassola, iċ-chairperson tal-Alternattiva Demokratika. Sfortunatament issa qed ikun hemm il-proċeduri maġla enormement biex jgħaddu dawn il-suppost riformi li qegħdin magħmulin apposta biex jiffavorixxu ċerta spettu tas-soċjetà Maltija li hija dik tal-ispekulaturi tal-bini. Għal protesta kien hemm preżenti wkoll numru kbir ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u delegazzjoni tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista. Ta' min jgħid li lejn tmiem il-protesta jsejħed minuta silenzju biex titfakkar il-memorja ta' Nelson Mandela. Sa dan it-tant minn Spanja permezz tal-Facebook page tagħha, id-deputat Laburista Marlene Farrugia għamlet appell biex in-nies jattendu għall protesta. Marlene Farrugia kitbet irridu li Malta tkun u tibqa' tagħna lkoll.